Natukom il-lejla tajba, il-ħin bħalissa is-seba ta' filgħaxija u nilqgħukom għal din ix-xandira diretta mill-Kappella tal-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II fil-Belt Victoria Għawdex fejn se nkomplu bil-mixja illi bdejna fil-bidu ta' dan iż-żmien qadis tar-Randan illi inħallu l-kelma tal-Alla iddawwalna u tigwidana b'mod speċjali issa li ninsabu fil-bidu tal-aktar ġimgħa għażiża għalina l-insara, il-ġimgħa mqazza. Osanna lil bin David, dinja testima li bija il-poplu ludi laqa lil Ġesu il-Messija f'Ġerusalem, diħel Sultan Umli fuq felu ta' ħmar. U l-lejla sejrin nimeditaw fl-imkien fuq il-Vanġelu li l-Knisja ix-xandar fil-bidu tal-liturġija tagħha għal dan il-jum għażiż ta' ħadd il-palm u l-passjoni tal-mulej. L-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma se jmexxi din il-lezzjo divina fuq il-Vanġelu li bih tiftaħ il-liturġija ta' ħadd il-palm. Nistednukom għalhekk eżies li qegħdin issegwuna permezz tal-midja soċjali, tad-djoċesi, tal-parroċċi, kif ukoll jekk qegħdin issegwuna fuq ir-radju sabiex matul din is-sija li ġejja tibqgħu magħna ħalli nħallu l-kelma tal-Alla ddawwalna u tiddisponi l-qalb tagħna għal mixja ta' din il-ġimgħa mqazza. Rajtek għaddej Ġesu minn qalb il-folla ġor salib. Konti derajjen mill-wi batut. Ħarrist kurjus u rajtek ta' flar tal-tlet darbiet. U smajt id-da tal-lut u l-frosta tfaqqa fuq spallejk. Bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, passiv bla ma minn xejn. Bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, passiv bla ma minn xejn. Rajtek għaddej Ġesu lejn il-qorrija ġor salib. Ħuġbejk bid-demm u bl-għaraq imxarbin. Imxejt warajk u rajt minn qalb il-folla ħirġa tfajla bil-maktur tixxotta wiċċek u staġibt bil-ħila tagħha. Bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, passiv bla ma minn xejn. Bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, passiv bla ma minn xejn. Rajtek għaddej Ġesu għall-aħħar darba ġor salib. Xi ħud kienu jibkuk u jitħasruk, oħrajn jgħajruk u rajt raġel felħan jieħu s-salib minn fuq spallejk u jġorru. X'kuraġġ kien dan ħassejt niżejjed. Bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, passiv bla ma minn xejn. Bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, passiv bla ma minn xejn. Rajtek għaddej Ġesu mit-triq ta' ħajti u bqajt passiv. Għaliex ma ħriġt nix-xott ta' dmoħ
tal-maħqurin. Għaliex maħriġ nerfa' s-salib tal-imniktin. Għatini l-ħila biex minn din il-folla noħroġ miegħek u nġorr is-salib inkun fejnek qrib għax kont jien l-għaddejtek minn dan it-tiġrib. Inġorr is-salib inkun fejnek qrib għax kont jien l-għaddejtek minn dan it-tiġrib. Mela hekk ħabib jekk trid li l-paċi ssir bil-ferħ ħaddam miegħek l-għoda tas-salib. Mela hekk ħabib jekk trid li l-paċi ssir bil-ferħ ħaddam miegħek l-għoda tas-salib. L-għoda tas-salib, l-għoda tas-salib. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nixtieq qalbi kollha nistedinkom biex minn ġodjarkom tinaqdu miegħi hawnhekk fl-Istitut tal-Familja ħalli nerġgħu għal darb'oħra bħalma milna fil-tut li għaddew inħallu lil Alla jkellimna permezz tal-kelma tiegħu. Jew nagħmlu wisa fil-qalb tagħna fil-moħħ tagħna biex nagħmlu post għad-doni illi Alla jixtieq jagħtina. Nitolbu. Missier Qaddis inrodulek ħajr għax għoġbok issejħilna biex bil-prijej tal-pan fidejna nimxu wara ibnek Ġesu u għdiħel Ġerusalem. Għatina li aħna wkoll inneħħu l-imnatar minn fuqna u npoġġuhom fit-triq biex hu is-Sultan u r-raj ġwejjed tagħna ikun il-mulej ta' ħajjitna u jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. X'in waslu qrib Ġerusalem, quddiem Betfaġe u Betanja, ħdejn l-għolja taż-Żebbuġ. Ġesu bagħat 2 mid-dixxiepli tiegħu u qalilhom: Morru fir-raħal li hemm biswitkom u kif taslu hemmhekk issibu felu marbut li ħadd qatt għadu ma rikeb fuqu. Ħolluh u ġibuh. Jekk xi ħadd jistaqsikom dan kif qegħdin tagħmluh, għidulu: il-mulej jeħtieġu u malajr jerġa' jibgħatu hawn. Marru u sabu felu marbut ħdiem bieb barra fit-triq u ħallewh. Xi wħud minn dawk li kienu hemm qalulhom: x'intom tħolluh tagħmlu dak il-felu? Huma weġbuhom kif kien qalilhom Ġesu u dawk ħallewhom jagħmlu. Ħadu l-felu lil Ġesu, għedu l-imnatar tagħhom fuq il-felu u Ġesu rikeb fuqu. U bosta nies firxu fit-triq l-imnatar tagħhom
u oħrajn xi frijaj ħodor li kienu qatgħu mill-għelieqi. U kemm dawk li kienu mixja quddiem u kemm dawk li kienu mixja wara bdew jgħidu: Osanna, imbierek min ġej f'isem il-mulej. Imbierka s-saltna li ġejja ta' David missierna. Osanna fl-ola ta' smawiet. Il-kelma tal-mulej. التفخير ليلك كريستو. Addis Hospirtu tamħabba wisq Addis mulej wisq Addis il-ġnus il-ħolqien dak kollu li ħlaqt jinġibet lejk jadurak wisq Addis mexxini jien fejn tammarint urini it-triq biex nasal ħdejk Addis Addis mulej Mela mill-ġdid il-lejla tajba lil kulħadd. Illum kif tafu qegħdin nibdew il-ġimgħa imqazza, il-ġimgħa l-kbira li twassalna biex niċċelebraw l-ewwel l-Ewkaristija, twaqqif ta' dan is-sagrament kbir Ġesu li jibqa' magħna. Imbagħad biex niċċelebraw is-salib, l-għotja sħiħa, il-mewt ta' Ġesu, l-imħabba inkondizzjonata, l-imħabba infinita ta' Ġesu għalina, murija permezz tal-mewt tiegħu il-ġimgħa. Imbagħad nistennew bil-ħerqa il-lejl tas-sibt biex niċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu. Ejjew kull wieħed u kull waħda minna, anki jekk minn djarna, ninaqdu spiritwalment ma' din il-purċissjoni li dieħla Ġerusalemm illum. Il-Knisja tistedinna llum biex naqbdu il-frijej tal-palm, il-frijej taż-żebbuġġ f'idejna, naqbdu l-imnatar tagħna, inxejru bil-frijej u npoġġu l-imnatar tagħna fit-triq f'riġlejn Ġesu biex jgħaddi minn fuq. Ġest sempliċi ma simboliku. X'inhuma dawn il-frijej? Illi l-Knisja tridna inxejru. Naħseb illi xi darba jew oħra insertajna jew fi ground tal-futbol, jew f'xi kunċert, jew f'xi sala, wara li rajna xi play sabiħ. U kulħadd iqum bil-wieqfa jċabċab jew ixejjer l-imkatar. Għaliex? Biex juri l-ferħ tiegħu, biex juri l-approvazzjoni tiegħu, biex juri s-sem tiegħu fis-suċċess f'dak li qed jiġri, fis-suċċess ta' dawk il-persuni li jkunu għadhom kemm għamlu dak l-ispettaklu. Naħseb li
xi ftit jew wisq kull wieħed u kull waħda minna insertajna nippruvaw nagħmlu l-ħila tagħna fid-dar tagħna biex inżejnuha npoġġu drappijiet l-aħjar l-isbaħ li għandna biex nilqgħu lil xi ħadd, forsi lil xi ħadd importanti jew lil xi ħadd li nħobbu tassew. Hekk dan hu fil-fatt, dan hu b'mod sempliċi il-ġest li jagħmlu dawn in-nies illum f'din il-purċissjoni li dieħla Ġerusalemm. U fl-aħħar tal-Vanġelu jalla kull wieħed u kull waħda minna naslu biex nieħdu sem bil-ferħ, nieħdu sem fil-qalb tagħna fis-suċċess ta' dan is-sultan mhux bħal tagħna, mhux bħal slaten tagħna. Dan is-sultan ġwejjed, dan is-sultan umli. Imma wkoll biex nmilu il-ħwejjeġ tagħna, il-persuna tagħna, ir-rieda tagħna, l-intelligenza tagħna, ix-xewqat tagħna għal dan li mallem umli tagħna, li sejjer propju lejn il-quċċata tal-esperjenza umana tiegħu, il-quċċata ta' ħajtu, l-għotja tiegħu innifsu fuq is-salib. Minn fejn telaq Ġesu? Ġesu jitlaq jekk aħna mmorru lura għal kapitlu 10 il-Vanġelu tal-lum meħud minn kapitlu 11 tal-Vanġelu ta' San Mark. Jekk mmorru lura għal kapitlu 10 naraw lil Ġesu li qiegħed Ġeriko. Jiena ma nafx jekk għandkom xi idea tal-ġeografija tal-art imqazza, però Ġeriko tinsab fil-wied ta' bejn il-Ġordanja tal-lum u Iżrael. Forsi qegħdin taraw fuq is-slide li hemm biex turi l-pożizzjoni ta' Ġeriko fejn tinsab propju fil-ħofra. U Ġesu kien nieżel, kien ġej min-naħa ta' fuq, kien ġej mill-Galilija, min-naħa ta' Kafarnaum, min-naħa ta' Nazaret, jinżel il-wied kollu mal-Ġordan, max-mara Ġordan, jasal Ġeriko u Ġeriko tiġri xi ħaġa. Ġeriko Ġesu jagħmel il-miraklu ta' Bartimew illi kien ama. Tiftakruha l-istorja, Bartimew jibda jgħajjat, Bartimew kien tallab, ama mal-ġemb ta' triq jgħidilna l-Vanġelu ta' San Mark. U dan meta sema l-purċissjoni ġejja, il-pellegrinaġġ ġej, Ġesu flimkien ma' dawk li kienu miegħu ġejjin biex jitilgħu lejn Ġerusalemm, jekk tinnutaw fl-istampa Ġerusalemm tinsab fuq in-naħa tax-xelluk tagħkom. Il-belt ta' Ġerusalemm, fl-għolja ta' Ġerusalemm. Meta dan sema lil Ġesu ġej, kien nieżel għall-festa tal-Għid flimkien ma' ħafna lut, x'jagħmel dan Bartimew jibda jgħajjat, ikollok nira minni bin David, ikollok nira minni. Ftakru li nerġgħu nisemgħu din il-kelma David illum fil-Vanġelu. Bin David, ikollok nira minni. U Ġesu idur fuqu, jgħidu xi tridni nagħmillek, u dan jgħidu li nara, mallem, mulej li nara. U Ġesu jfejqu. U interessanti għax il-Vanġelu jispiċċa billi dan Bartimew jibqa' miexi warajh fit-triq. Bartimew huwa jien u għajint huwa kull wieħed u kull waħda minna. Aħna li għandna l-għama tagħna, l-għama tagħna x'inhu? Għax aħna nibnu s-suċċess tagħna, nibnu s-sikurezzi tagħna fuq dak li hu żbaljat. Nibnuh fuq il-ġid, nibnuh fuq il-fama, nibnuh fuq il-popolarità, nibnuh fuq il-pjaċir, fuq kemm nieħu gost, fuq ġebel blat li ma jżomx, merri, ġebel blat li l-lum jawada jizzarma, jaqa. U minħabba fek xiġri, minħabba fek nejxu flama. Ġesu lil dan l-ama ta' Ġeriko jagħtih id-dawl u jurih li l-uniku mod illi hemm fil-ħajja biex ikollok suċċess mhu xajr li inti timxi wara Ġesu. L-uniku mod kif inti tista' tonfoq, tinvesti il-ħajja tiegħek, il-kapaċitajiet tiegħek, dak kollu li għandek, dak kollu li jint, u billi timxi wara Ġesu, billi tkun dixxiplu ta' Ġesu. Din hija x-xena sabiħa ta' Bartimew illi wara li jfiq, wara li jibda jara, bħal meta jien u int nibdew naraw tassew meta nimxu wara Ġesu. Meta nindunaw illi il-blat li fuq uridu nibnu l-ħajja tagħna għandu jkun l-imħabba, għandu jkun il-maħfra, għandu jkun il-ħniena, għandu jkun il-verità, għandu jkun il-ġustizzja. Meta aħna narfu li dan kollu u blat sod
li fuqu nistgħu nibnu ħajjitna, allura nibdew naraw bħal Bartimew. Imma biex nagħmlu hekk iridu nibqgħu mixja wara Ġesu. U nibqgħu mixja wara Ġesu saħansitra sa fejn? Sa Ġerusalem. Fil-fatt, Ġesu l-istess kapitlu 8 jdur fuq id-dixxipli jgħidilhom issa jiena sejjer Ġerusalem. U hemmhekk se jkun hemm il-saċerdoti, il-qassini l-kbar, se jkun hemm l-iskribi, se jkun hemm il-kittieba u dawn lili se jikkundannawni, se jsalbuni u mbagħad inqum mill-imwiet. Ġesu kien jaf fejn sejjer. Kien sejjer Ġerusalem. Għaliex? Għaliex propju l-bniedem li jħobb bħal Ġesu, il-bniedem ġust, il-bniedem sinċir bħal Ġesu, irid jispiċċa Ġerusalem, irid jispiċċa msallab fuq salib. Għax m'hemmx mod ieħor ta' kif tirreaġixxi fl-istil ta' Ġesu, fl-istil tal-umiltà, fl-istil tal-maħfra, għal kurrent li jiġi kontra tagħna. Għal dak kollu li huwa tad-dinja, m'hemmx mod ieħor, m'hemmx mod ieħor. Aħna biex nirreaġixxu kif jixtieq Ġesu għal dawk li huma kontra il-verità, għal dawk li huma kontra il-fidi tagħna, għal dawk li huma kontra l-imħabba, kontra l-ġustizzja, m'hemmx mod ieħor ħlief illi nkunu bħal ħrief meħudin għall-qatla. M'hemmx mod ieħor ħlief l-umiltà. M'hemmx mod ieħor ħlief li tkun ġwejjed, ħlief li tkun sempliċi. Ħlief li kważi tħalli l-loġika tad-dinja tiġri bejk. Tgħaddi minn fuqek, teqridek bil-mod il-mod, tkissrek bil-mod il-mod. Dan hu li ġara l-Ġesu. U din hi l-mixja li aħna mistednin nagħmlu, mixja mhix faċli, imma hija l-mixja tan-nisrani ta' veru, il-mixja tal-Kristjan ta' veru. U allura Ġesu jasal Ġeriko, kif jgħidilna l-Vanġelu, u jitla bil-mod il-mod lejn Ġerusalem. U biex jasal Ġerusalem, irid jgħaddi l-ewwel minn Betanja, tidher ukoll fuq l-istampa, imbagħad irid jgħaddi Betfaġe, seta' kieku ried ma jgħaddix minn Betfaġe, kien hemm diversi toroq biex tgħaddi għal Ġerusalem, imma jgħaddi minn Betanja, Betfaġe u jibqa' sejjer Ġerusalem. Hemmhekk Ġerusalem iseħħu l-aħħar ġrajiet li se nirriflettu fuqhom matul il-ġranet li ġejjin. Interessanti għax jekk aħna nirriflettu ftit, inħarsu ftit lejn il-Vanġelu, lejn kif Marku jiddeskrivi it-topografija, l-ġeografija, nindunaw li Marku jrid jgħidilna wisq iktar minn dak li hemm miktub, minn dak li naraw. Xejn waslu qrib Ġerusalem quddiem Betfaġe u Betanja, ħdejn l-olja ta' Żebbut Ġesu bat tnejn mid-dixxipli tiegħu. Mela jsemmilna l-Ġerusalem, Betfaġe u Betanja. Jasal qrib Ġerusalem, imma kif jista' jkun tasal qrib Ġerusalem jekk ma tasalx l-ewwel qabel kollox Betfaġe u Betanja. Mela għalfejn qiegħed jgħidilna illi l-ewwel jasal qrib Ġerusalem. Żgur għal diversi raġunijiet, imma l-iktar raġuni importanti San Mark qiegħed jgħidilna li Betfaġe, l-irħula ta' Betfaġe u l-irħula ta' Betanja ma kienux għajr id-dominati immexxijin mir-riġidità tas-saċerdoti, tal-Farisej, tas-Sadduċej li kienu jikkmandaw Ġerusalem. L-idea illi dawn kellhom tagħlla kienet dik influenzata mill-kapijiet li kienu jmexxu Ġerusalem. Imma mhux biss, l-idea li dawn kellhom tal-Messija kienet dik li kellhom il-kapijiet ta' Ġerusalem. U meta ngħidu Ġerusalem, qed nifhmu mhux biss il-belt ta' Ġerusalem, imma ħafna drabi meta jgħidu Ġerusalem qegħdin jifhmu propju it-tempju ta' Ġerusalem. Li huwa l-qofol, li huwa ċ-ċentru, li huwa l-iktar post importanti ta' din il-belt ta' Ġerusalem. Allura x'irid jgħidilna San Mark? Irid jgħidilna li l-idea ta' Messija illi kien hemm f'dawn l-irħula Betfaġe, Betanja, kienet dik ta' Messija qawwi, Messija setan, Messija li meta jiġi se jeħles lil-Lut, mill-jasar, mit-taxxa, se jeħlishom mill-lieva, milli jmorru soldati, se jeħlishom milli jibqgħu skjavi tar-Rumani. Din kienet l-idea tal-Lut ta' Ġerusalem.
U insibu iktar tard fil-Vanġelu għaliex għax li Ġesu ixebħuh ma' David missierna, David missierna, din ridija, David missierna. Kellhom il-mudell tas-Sultan David illum għaliex għax din dan David bil-kapaċità tiegħu, bil-qawwa tiegħu, bl-intelligenza bellika tiegħu, bil-mod ta' kif kien jiġġieled, bl-istrateġiji tiegħu, kien kapaċi mhux biss jirbaħ lill-edewwa tiegħu, lill-edewwa ta' Iżrael, lill-edewwa ta' Ġerusalemm għal żmien twil, imma wkoll irnexxielu jgħaqqad il-fazzjonijiet kollha, l-partijiet kollha tal-art ta' Iżrael flimkien u jiddomina mhux biss l-art ta' Iżrael, imma wkoll kien sar potenza li twerwer lil dawk tal-madwar. Għalhekk David jibqa' il-mudell tal-Messija, l-idea ta' Messija li kellhom in-nies ta' Ġerusalemm u allura n-nies ta' Betfaġe u Betanja. U Ġesu jibgħat tnejn mid-dixxipli tiegħu jibgħathom fir-raħal ta' Betfaġe. L-istampa li qed taraw hija r-raħal ta' Betfaġe kif jidher illum, kif taraħ illum, ma tantxu il-bogħod minn dak li kien fi żmien Ġesu. Imma jibgħat żewġ dixxipli f'dan ir-raħal, fir-raħal ta' Betfaġe, tradizzjoni tgħidilna li kien Betfaġe, però ma jsemmix, jekk tinnutaw fil-Vanġelu, ma jsemmix Ġesu jekk hux f'Betfaġe jew f'Betanja. Kważi kważi fil-kelma raħal qiegħed jixbor iż-żewġ tirħula. Morru fir-raħal li hemm biswietkom u kif taslu hemm issibu felu marbut li ħadd qattadu ma rikeb fuqu. Mela Ġesu jibgħat żewġ dixxipli. Fiex ifakkarkom dan in-numru żewġ dixxipli, tnejn dixxipli. Ifakkarna żgur u xekk meta Ġesu jibgħat lid-dixxipli tiegħu tnejn biex iħejju triq biex waslu is-saltna qabel ma jmorru. Tnejn. Għaliex tnejn fil-mentalità orjentali ix-xhieda dejjem iridu jkunu tnejn. U allura Ġesu jibgħat żewġ dixxipli biex iħejju triq għalih, imma f'dawn iż-żewġ dixxipli hemm miġbura l-10 l-oħra, hemm miġbura id-dixxipli l-oħra kollha. U ta' xiex jixtieq li jkunu xhieda dawn iż-żewġ dixxipli. Ġesu jixtieq li dawn iż-żewġ dixxipli bħall-10 l-oħra ikunu xhieda, isiru xhieda ta' liema tejb ta' Messija, ta' liema tejb ta' re, ta' sultan jixtieq ikunu. Sintendi, differenti ħafna minn kif kienu jimmaġinawh in-nies ta' Ġerusalemm, ta' Betfaġe u Betanja. U meta jgħidilhom morru fir-raħal li hemm biswietkom, qiegħed jgħidilhom morru f'post fejn lili mhux se jilqgħuni, fejn lili mhux se jaċċettawni. Għaliex? Għax ir-raħal fil-Vanġelu ta' San Mark u dejjem identifikat ma' post ta' reżistenza, post fejn in-nies jirreżistu li jilqgħu lil Ġesu. Pereżempju, f'kapitlu 8 tal-Vanġelu ta' San Mark insibu l-ġrajja ta' meta Ġesu ifejjaq l-ama ta' Betsajda. U biex ifejqu lill-ama ta' Betsajda, billi n-nies irribellaw u rreżistew għal Ġesu, joħorġu mir-raħal, ifejqu barra mir-raħal u jgħidlu ara ma terġax tidħol fir-raħal. Xi fisser dan? Ifisser li l-idijat tal-imħabba, l-idijat tal-maħfra, l-idijat tal-ħnina ta' Ġesu ma kienux qegħdin jiġu aċċettati f'diversi postijiet fejn kien imur. Mod speċjali fir-raħal, ir-raħal kien dejjem iktar identifikat ma' post magħluq, post marbut ma' tradizzjonijiet ta' missiriethom, post marbut ma' reliġjon ludija b'mod integralista, b'mod qawwi, b'mod li ma kien hemm l-ebda lok, l-ebda spazju għal tibdejl, għal dak li jista' jkun ġdid. U allura meta Ġesu jgħidilhom morru fir-raħal, jerġa' li hemm biswietkom, traduzzjoni iktar preċiża, li hemm kontra tagħkom. Diġà fiha nfisha l-kelma. Li hemm faċċata tagħkom imma bħalli kieku qiegħed kontra tagħkom. Qiegħed jurihom Ġesu illi dak li se jagħmel, il-ġest li se jagħmel mhux ġest użwali, mhux ġest tas-soltu, mhux ġest normali. U kif taslu hemmhekk,
issibu felu marbut li ħadd għattadu ma rikeb fuq. Ħolluh u ġibuh. Hawnhekk għandna riferiment ċar fil-frażi li jgħid Ġesu għal dak li jgħid il-profeta Zakkarija f'kapitlu 9. X'jgħid Zakkarija fil-kapitlu 9? Ifraħ kemm tiflaħ bint Sion, għajjad bil-ferħ bint Ġerusalem. Ara, is-sultan tiegħek ġej għandek, ġustu rebbieħ, umli, u rikeb fuq ħmar, fuq felu ta' ħmara. U jeqret il-karru minn Efraim u iż-żiemel minn Ġerusalem. Jinqeret il-qaws tal-gwerra u ixandar il-paċi lill-ġnus. Il-ħakma tiegħu tkun minn baħar sa baħar u mixmara tal-Ewfrat sa trufijiet. Din il-profezija ta' Zakkarija kienet tirreferi direttament, b'mod ċar ħafna għal min? Għal-Messija. Għal-Messija. Għal dak li kellu jkun il-ħellies, is-Salvatur, mhux biss tal-art ta' Iżrael, imma tad-dinja kollha, tal-univers. Però din il-profezija kienet impoġġija f'kantuniera, akkantunata. Din il-profezija kienet imwarba, impoġġija fuq xkaffa, bħalli kieku mhix parti mill-profeziji l-iktar importanti illi jħabbru li juru min se jkun, kif se jkun il-Messija. Għaliex? Innutaw. Din il-profezija hija nieqsa minn kull qawwa, hija nieqsa minn kull prepotenza. Dan il-Messija ġej rikeb ġwejjed, kważi fraġli, kważi dajjef. Dan il-Messija rikeb fuq felu ta' ħmar, ma jolqotx lajn, ma jagħmilx ħoss, ma jġibuhx fl-aħbarijiet, mhux xi ħaġa ta' barra minn hawn. Is-soldati normalment, ir-rejiet kienu jużaw fl-intronizzazzjoni tagħhom, almenu fl-Antik Testament, jew il-bal jew iż-żiemel, imma qatt ma kienu jużaw il-ħmar. Anzi, il-ħmar jew il-felu ta' ħmar kien il-mezz tat trasport ta' min? Tal-iskjav, tal-qaddej. Is-sultan fuq iż-żiemel. Iż-żiemel hu sinjal ta' qawwa. Il-ħmar u sinjal ta' tabija u ta' xogħol fil-moħbi, ta' xogħol fil-kwiet. Tabija jitabba bit-tabija ta' ħaddieħor u jaħdem għal ħaddieħor fil-kwiet mingħajr ma jipprotesta. Allura din il-profezija ma kienx tagħmel parti mill-patrimonju profetiku illi kellhom il-Lowt, illi kienu tant jozzu rigward il-Messija. U allura l-Vanġelu nistgħu nifhmuh ħafna aħjar. Għaliex? Għax Ġesu meta jgħidilhom morru fir-raħal li hemm kontra tagħkom, morru fir-raħal li hemm illi mhux se jifhem dak li jinser nagħmel, li mhux se jaċċetta dak li jinser nagħmel. U kif taslu hemmhekk issibu felu marbut, dan il-felu marbut. Din il-profezija hi marbuta. Din il-profezija impoġġija fil-ġemb. Din il-profezija mhix libera, mhix imxerda, ma jafux bija. U li ħadd qattadu ma rikeb fuqu. Ħadd qattadu. Kien hemm diversi tentattivi ta' diversi nies illi ippreżentaw lilhom infushom bħala Messija fl-Antik Testament. Għandna storja ta' diversi nies, imma ħadd minnhom appreżenta ruħu fuq felu ta' ħmar. Kulħadd jippreżenta ruħu jew fuq iż-żiemel, jew fuq il-bal, jew iktar u iktar fuq iż-żiemel bil-karru. Bil-karru. Hekk kien jippreżenta ruħu. Dak li rid jagħmel ħoss, dak li rid jagħmel effett, dak li rid jinfluwenza lill-oħrajn, dak li b'xi mod ried li l-oħrajn jimxu warajh, imma mhux hekk Ġesu. Ġesu jirkeb fuq felu ta' ħmar. U għalhekk jgħidilhom ħolluha din il-profezija u ġibuh. Għax illum ser isseħħ din il-profezija. Tħallu wiex marbuta din il-profezija. U jekk xi ħadd jistaqsikom dan kif qegħdin tagħmluh, jgħidulu il-mulej jeħtieġu u malar jerġa' jibgħatu hawn. U żgur li xi ħadd se jistaqsikom għalfejn qegħdin tmissuh dak il-felu ta' ħmar.
Felu ta' ħmar. Lanqas ħmar ma jidilna l-Vanġelu, il-kelma hija ponos bil-Grik, felu ta' ħmar. Mhix onos ħmar biex tgħid ħmar, imma ponos, felu ta' ħmar, ġifieri xi ħaġa iktar fraġli, iktar ġwejda mill-istess ħmar. Ejdulu il-mulej jeħtieġu. X'jiġifieri il-mulej jeħtieġu? Il-mulej, is-sit tiegħu, il-kelma mulej tfisser is-sit tiegħu. Is-sit ta' dak il-felu, dak li l-felu jotta lih, il-Messija illi fih se titwettaq il-profezija ta' Zakkarija, dak jeħtieġu. U malajr jerġa' jibatu hawn. Malajr jerġa' jibatu hawn. Għaliex malajr jerġa' jibatu hawn? Għax dik il-profezija ser isseħħ f'Ġerusalem. Dik il-profezija ser isseħħ tassew meta Ġesu jkun imdendel fuq is-salib. Għalhekk din il-ġimgħa l-kbira tinfetaħ propju b'dan l-episodju sabiħ. U għalhekk illum propju fl-Ewkaristija naqraw il-ġrajja tal-Passjoni. Għalhekk propju llum. Għaliex? Għax dan il-ftuħ, dan l-ingress ta' Ġesu, Ġesu li jidħol f'Ġerusalem għandu skop. L-iskopu lotja ta' Ġesu fil-Passjoni u fil-mewt tiegħu fuq is-salib biex imbagħad nifirħu miegħu fl-irxoxt f'ħattilejt. U jmorru dawn iż-żewġ dixxipli u sabu felu marbut ħdejn bieb barra fit-triq u ħallewh. Xi wħud minn dawk li kienu hemm qalulhom x'intom tħolluh tagħmlu dak il-felu. Huma weġbuhom kif kien qalilhom Ġesu u dawk ħallewhom jagħmlu. Mela ż-żewġ dixxipli imorru kif qalilhom Ġesu. Għandna kważi ripetizzjoni ta' dak li se jiġri minn hawn ftit ieħor meta Ġesu jiġi biex jagħmel l-aħħar iklama 12. Jibgħat żewġ dixxipli jekk tiftakru u jgħidilhom morru għand it-tali u tiltaqgħu miegħu ġarra ilma u jgħidulu fejn se nħejjulu l-ikla tal-għejd, fejn hi il-kamra l-orfa li fiha se nħejjulu l-ikla tal-għejd lill-imgħallem. U dawk hekk jagħmlu. U fil-fatt hekk jiġri. Kif Ġesu lil dawn illum qiegħed jgħidilhom tmorru ssibu felu ta' ħmar marbut u sabuh, hekk ukoll jiġri iktar tard meta jgħidilhom morru tiltaqgħu ma' raġel qiegħed iġorr ġarra ilma fuq spallejh. U hekk jiġri. U hemmhekk ukoll iħejjulu mbagħad għall-ikla tal-għejd. Però dik jekk Alla jrid naraw iktar il quddiem matul din il-ġimgħa sabiħa, kbira li ġejja fuqna. U dawn it-tnejn allura iħollu lil dan il-felu li kien marbut barra. Kien felu ta' kulħadd. Profezija li kulħadd kien jaf biha. Imma ħadd ma kien jagħti kasa. Ma kienitx importanti għal ħadd. Għax li Messija, li Sultan, li Re jiġi fuq felu ta' ħmar. L-aħħar ħaġa li tista' taħbad ma' moħħ ludi, ma' moħħ qassis il-kbir, ma' moħħ Fariżew, ma' moħħ wieħed mis-Sadduċej. Imma Alla li jaħsadna, Alla li jissorprendina, Alla li jiġi għandna fis-sempliċità, jissorprendina biċ-ċkunija tiegħu, bl-umiltà tiegħu. Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif kien qalilhom Ġesu, kif kien preveda Ġesu, qalulhom x'intom tħolluh tagħmlu dak il-felu. Għax ma ħallejtuhx fejn hu, x'għandkom bżonnu dak il-felu. Imma ma jweġbuhom kif qalilhom Ġesu u dawk ħallewhom jagħmlu. Interessanti għax hawnhekk San Mark irid jurina li mhux kulħadd kellu f'moħħu ir-riġidità illi kellhom f'moħħhom il-Lowt, li kellhom f'moħħhom l-assassin il-kbar, il-kapijiet tal-Lut. Mhux kulħadd kellu moħħu iffissat u iffokat biss fuq is-Sultan, fuq dan il-Messija re qawwi, re prepotenti, re li jwerwer u li jbażżar lil kulħadd. Imma kien hemm uħud illi jaċċettaw Messija illi jiġi fuq felu ta' ħmar. Ħadu l-felu lil Ġesu, qiegħdu l-imnatar tagħhom fuq il-felu u Ġesu rikeb fuqu. U bosta nies firxu fit-triq l-imnatar tagħhom u oħrajn xi frijej ħodor li kienu qatgħu mill-leliqi. Ħadu l-felu lil Ġesu u qiegħdu fuqu fuq il-felu
dawn iż-żewġ disċipli li Ġesu bat biex iġibulu dan l-annimal. Edu fuq il-felu l-imnatar tagħhom. Xi ġifieri tqiegħed il-mantar tiegħek fuq il-felu biex joqgħod fuqu Ġesu. Kif tlabna fil-bidu li tpoġġi l-mantar tiegħek biex xi ħadd joqgħod fuqu jew biex xi ħadd jgħaddi minn fuqu. Ifisser li tiddisponi li tpoġġi lilek innifsek il-persuna sħiħa tiegħek, l-intelligenza tiegħek, il-volontà tiegħek, il-kapaċitajiet tiegħek, il-ħajja tiegħek, tpoġġija propju għal-qadi, għas-servizz, tpoġġija fir-relazzjoni ta' mħabba, ta' intimità mal-persuna ta' Ġesu. Biex Ġesu jkun jista' joqgħod fuq, biex Ġesu jkun verament il-mulej mhux biss tal-felu, imma l-mulej tal-imnatar, il-mulej is-sejt tiegħi, is-sit tiegħek. Kemm sabiħa din ix-xena. L-istedina li dan il-Vanġelu jagħmel lilu lilek. Il-parti tagħna f'dan il-Vanġelu li nxejru l-frijej u li npoġġu l-bisi tagħna biex Ġesu jkun jista' joqgħod fuq, biex Ġesu jkun is-sejt il-mulej tas-sew tagħna. U Ġesu rikeb fuq. Traduzzjoni iktar litterali qatt bil-qiegħda. Ġesu ma jirkibx il-ħmar sieq fuq kull naħa mhux hekk, imma joqgħod bil-qiegħda, joqgħod attent sammar biex jagħtina dan id-dettall. Hija pożizzjoni iktar ħelwa, li turin iktar ħlewwa ħirġa mill-persuna ta' Ġesu, li turina iktar l-imħabba illi għandu Ġesu. Pożizzjoni illi turina inqas il-qawwa, inqas il-prepotenza, inqas l-aggressività, imma propju qiegħed bil-qiegħda fuq id-dar tal-felu, fuq id-dar tal-ħmara, bħalma s-sultan ikun bil-qiegħda, imma s-sultan tagħna u differenti mis-slatin l-oħra. Sultan ġwejjed bħal-felu li kien qiegħed iġorru. U bosta nies firxu fit-triq l-imnatar tagħhom. U oħrajn xi frijej ħodor li kienu qatgħu mill-leliqi. Hekk meta kif edna fit-talba u kif edna fil-bidu ta' din il-lezzjoni divina, meta nxejru l-palm, meta nċabċbu, inkunu qegħdin nagħmlu ġest, sinjal il juri l-parteċipazzjoni tagħna, is-sem sħiħ tagħna fil-ferħ tal-ġrajja, is-sem sħiħ tagħna fis-suċċess tal-persuna jew tal-persuni illi jkunu qegħdin iqanqluna biex nagħmlu dan il-ġest. U jekk aħna llum inxejru fil-qalb tagħna, il-frijej tal-qalb tagħna, tal-palm tagħna, jekk aħna qegħdin inpoġġu l-imnatar tagħna, il-ħwejjeġ tagħna biex Ġesu jgħaddi minn fuqhom illum, m'aħniex nagħmlu għajr ngħidulu kun int il-mulej tagħna. Aħna rridu nimxu warajk bħal Bartimew, aħna rridu nibdew naraw, aħna rridu neħilsu mill-lama tagħna. Aħna wkoll nixtiequ ikollna l-ħelsien li inti tajt lil dawk illi jimxu warajk, li inti tajt lil dawk illi mxew warajk saħansitra sal-olja tal-Kalvarju, sa Ġerusalem u sal-mewt tiegħek tas-salib. Hekk jalla tkun din ix-xewqa tagħna llum illi toħroġ minn din il-lezzjon, minn dan is-smieħ tal-kelma. Jalla l-kelma tallat anqal dan fina l-koll. U kemm dawk li kienu mixja quddiem u kemm dawk li kienu mixja wara bdew jgħidu Osanna, imbirek minn ġej fisem il-mulej, imbir kassaltna li ġejja ta' David missierna, Osanna fil-għoli ta' smewiet. San Mark ma jagħmel l-ebda dettall b'kombinazzjoni jew għal xejn. U allura jurina kif kien hemm dawk li kienu mixja quddiem, kif ukoll dawk li kienu mixja wara. Interessanti għax Ġesu jitlaq minn Ġeriko f'kapitlu 10, purċissjoni ta' nies mixja warajh. Jiġifieri hu l-mulej, hu s-sultan, ġwejjed iva ma hu l-mulej, hu s-sejt, warajh mexjin. Imma x'jiġri, sintendi meta jidħol Ġerusalem, jitħaltu ma' dik il-purċissjoni, ma' dak il-pellegrinaġġ, ma' dawk in-nies li kienu ma' Ġesu, li kienu wara Ġesu, jitħaltu ħafna nies oħra. U sintendi il-borma titħawwad għaliex. Għax dawk li kienu mexxin wara Ġesu kienu jafu għalfejn sejrin Ġerusalem, għalkemm forsi
fil-fond ta' qalbhom kienu għadhom maċċettawx Messija re li flok li tmut għalih imutu għalik. Li flok li tħallas int għalih. Li flok li inti tara kif tagħmel biex tħobbu biex tagħmillu l-pjaċiri. Flok li inti tara kif tagħmel biex tikkuntentah imma jimxi bil-maqlub. Forsi kienet għadha jibsa anke għall-istess nies li kienu mexxin warajh biex jaċċettaw dan il-mod ta' kif timxi wara Ġesu. Imma ma dawn allura ma din il-purċissjoni li kienet ġejja minn Ġeriko inaqdu ħafna nies oħra li kienu sejrin Ġerusalemm għall-festa tal-Għid. Fil-fatt anki l-istess kliem Osanna mbirek minn ġej fisem il-mulej, parti minnhom minn daw il-kliem hija meħuda minn Salm 118 li kien wieħed mis-salmi tat-telat. Lut kellhom 5 salmi minn Salm 113 sa Salm 118 li kienu jgħiduhom, kienu jitolbuhom huma sejrin Ġerusalem, mo speċjali meta kienu jaslu fuq l-olja taż-żebbuġ u jsibu taħtom, jaraw taħtom il-belt ta' Ġerusalem bl-isplendur tagħha, bi-sbuħija tagħha, bil-kobor tat-tempju u s-sbuħija tiegħu. U kienu jibdew ikantaw jgħidu dan is-salmi. Wieħed minnhom pereżempju li naħseb li ħafna minna jiftakruh u fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Hemm diversi salmi oħra, salmi tat-telat. Illi permezz tagħhom il-poplu kien iħejja qalbu, kien iħejja lilu nnifsu biex imbagħad meta jidħol fil-belt jagħmel esperjenza ta' Alla. U allura kien hemm dawk li kienu quddiem u dawk li kienu wara. Sintendi kif edna il-borma tħawdet u allura mhux kulħadd baqa' jaraf Ġesu il-Messija ġwejjed mixi fuq felu ta' ħmara. Imma kien hemm oħrajn li bdew jaraw fih l-eredi li ben ta' David. Dak li bħal David se jsikket lil kulħadd. Dak li bħal David se jkun l-uniku mexxej, dittatur, kulħadd irid jobdih, kulħadd irid jagħmel kif jgħidu. U għalhekk imbagħad dak il-kliem Osanna imbirek minn ġej fisem il-mulej, imbirka s-saltna ta' David li ġejja missierna Osanna fil-għoli ta' smewiet. Għaliex għax dawn in-nies imbagħad xi bdew jagħmlu. Dawn in-nies bdew jimmaġinaw lil Ġesu, bdew jaraw lil Ġesu bħala dak li se jeħlisom mill-poplu ta' Iżrael. Hekk ma ninsewx illi fil-festa tal-Għid qrib Ġerusalem u fit-tempju ta' Ġerusalem kien jinġabru eluf u eluf ta' nies. Xek jikkalkulaw għalmenu kif jgħidilna Giuseppe Flavio li kien ikun hemm madwar 120,000 ruħ iduru fil-belt u mal-belt ta' Ġerusalem. U dawk il-momenti, kif nafu, għadu jiġri jekk sal-lum, dawk il-momenti kienu l-iktar momenti delikati. Għaliex? Għax ma rridx xejn biex tqajjem rewwixta. Ma rridx xejn biex tagħmel att ta' terrorizmu. U x'jekk saħansitra dan għadu jiġri għadna ikollna esperjenza tiegħu sal-ġurnata tal-lum. U allura dawn in-nies li kienu tilejn Ġerusalem u li naqdu ma' din il-purċissjoni malajr ħasbu li Ġesu jista' jkun wieħed minn dawk li se joħloq, se jagħmel rewwixta. Malajr ħasbu li jekk jimxu wara Ġesu se huma wkoll li gawdu mill-poter li dan il-bniedem popolari seta' jakkwista meta ikunu li jmexxi, meta ikunu li jirbaħ lil kapijiet Rumani. U għalhekk jgħidulu Osanna, ħo xana fi kliem ieħor salvana. Il-kelma Osanna tfisser salvani parti minn Salm 118. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, imbirka s-saltna ta' David missierna li ġejja. Ekku malajr jiġrilhom bħalma jiġrilna aħna. Aħna wkoll sikwejt jiġrilna. X'jiġrilna? Jiġrilna li għalkemm nimxu wara Ġesu u nafu li hu ġwejjed u nafu li jitmim tiegħu kien mewt ta' innoċenti mingħajr ma kien ħati fuq is-salib. Imma malajr aħna wkoll jiġrilna bħal dawn il-lowt illi inbidlu mingħajr ma nindunaw, inbidlu l-idea tagħna ta' Ġesu ġwejjed ta' Ġesu omli. U forsi ninqdew bih, forsi biex nissuppervjaw aħna stess kultant. Forsi niqdew bih biex aħna stess nuru l-muskoli tagħna. Forsi niqdew bih biex forsi nagħmlu vjolenza jekk mhux bidejna bi kliemna, forsi bil-prepotenza tagħna, forsi bil-poter tagħna. Kemm hu faċli
Kemmu faċli li dan Ġesu, din il-figura ta' Ġesu, ġwejjed rikeb fuq feru ta' ħmar. Min-naħa l-waħda nċabċpulu, min-naħa l-waħda nxejrulu l-frijej, min-naħa l-waħda nneħħulu l-mantar u ngħidulu iwa jien tkun il-mulej tagħna. Imma min-naħa l-oħra jista' jiġrilna bħal dawn in-nies li kienu mexxin quddiem u kienu mexxin wara. U mingħajr ma nindunaw, inbidlu, nittrasformaw. L-istess imħabba, l-istess sfidi, l-istess maħfra, f'sinjal ta' potenza, f'sinjal ta' qawwa, f'sinjal għax aħna l-fidi tagħna, għax aħna r-reliġjon tagħna, għax aħna Alla tagħna, għax aħna Ġesu Kristu tagħna. U nispiċċaw biex mingħajr ma nindunaw, inħaltu u nitħaltu ma' dawk illi ikunu ġejjin minn x'imkien ieħor, il-mentalità tad-dinja u l-purċissjoni li kienet mixja wara Ġesu tibda tħajjat bl-istess mod kif bdiet tajjat il-purċissjoni li kienet mixja qablu, li kienu mexxin qablu. Is-Salm 118 dan hu l-jum li għamel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Ejja nitolbuk mulej salvana u sanna. Ejja nitolbuk mulej għatina r-risq. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej, Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Tqasmu f'purċissjoni bil-frijej fidejkom, saħdejn l-artal, Alla tiegħi jien tinniżik ħajr, Alla tiegħi jien lilek inkabbar. Il-ferħ tas-salmista, il-ferħ ta' dawk in-nies li kienu tilejn u jikkantaw dan is-salm waqt li jxejru mimlijin bil-ferħ għaliex għax sejrejn jiltaqgħu mal-Alla fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Hekk id-dettall ta' David missierna ma jinsabx f'dan is-salm. Imma n-nies li kienu mexxin quddiem malajr daħluh il-poter, il-qawwa, is-seta ta' David missierna. U malajr stennew minn Ġesu li hu wkoll juri min hu, juri kemm hu qawwi, juri kemm hu setan. Hekk aħna wkoll faċli għalina li naqgħu u x'hekk fi żball bħal dan, naqgħu fingan bħal dan. Il-mulej jagħtina kull wieħed u kull waħda minna li nxejru mill-qalb tagħna il-frijej biex nifirħu ma' Ġesu il-mulej ġwejjed li dieħel Ġerusalemm riekeb fuq feru ta' ħmara. Il-mulej jagħtina lil kull wieħed u lil kull waħda minna li jinneħħu l-imnatar tagħna. Il-mantar mhux għar sinjal tal-persuna tagħna, tal-personalità tagħna. Inmidduhom biex jgħaddi Ġesu minn fuqhom fit-triq jgħidilna l-Vanġelu. It-triq, l-Atti tal-Apostli jgħidilna li l-fidi tagħna hija t-triq. Inmiddu aħna nies li nimxu fit-triq, nies tal-mixja. Inmiddu l-imnatar tagħna, il-persuna tagħna fit-triq tal-fidi. Aħna u mixjin wara Ġesu li mallim tagħna. Missirna Abba Missir
السر اللي ينتهي في سماوات يتقدس لسمتك في القلب تعرفنا ولاد مسيرنا اللي ينتهي في سماوات مسيرنا تينا الهوبس ليشن اللي عنا بظن كل يوم احفرلنا النوبة تاعنا كيف نحفروا للبنادمين اللي معنا وما كانوا مديونين مسيرنا لا دخلنيش في زمان تا تنسيوني وتجريب احلسنا من كل حزن الشبكة القرب احلسنا من كل قرب تدلمية تجي صنعتك مولاي تجي صنعتك تجي صنعتك يكون داك بتريد كيف السما يقدر في الأرض تجي صنعتك تجي صنعتك يكون داك تريد كيف السما يقدر في الأرض تجي صنعتك تجي صنعتك يكون داك تريد يكون داك تريد يكون داك تريد كيف السما اكدك فلان. المولاي معكم ومياكم يكون مبيرك السام المولاي من الساء والديم العينونة تانا في السام المولاي يعمل السما والارض يبارككم يحرسكم الله اللي يستا كلش المسير لبن والسبيرتو السانتو امين. مروا وعيشوا في الباجي تا كريستو الرد خير لنا. Osanna, Osanna, Osanna filoli da sema. Osanna, Osanna, Osanna filoli da sema. Birek min jay, fizem il-mulay. Osanna, Osanna, Osanna filoli da sema. Osanna, Osanna, Osanna filoli da sema. يكون نفخر جسد كريستو دايما يكون نفخر. U dik kienet il-lezzjo divina mmexxija mill-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma propju mill-Istitut tal-Familja Papa Ġwani Pawlu II dwar il-Vanġelu li bih tiftaħ il-liturġija taħt il-palm u l-passjoni tal-mulej. Infakrukom milli fit-3 ijiem li ġejjin it-2, it-3 u l-4 tal-ġimgħa imqazza fuq il-paġni ta' Facebook u ta' YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex tkunu tistgħu issegwu il-3 momenti tal-lezzjo divina jiġifieri għat-2, it-3 u l-4 tal-ġimgħa imqazza. Dawn ikunu imma mhux fil-ħin tas-7 imma fit-8 ta' filgħaxija. Naturalment tkunu tistgħu ssegwuhom wara fuq il-żewġ paġni rispettivi. Bekk inkomplu din il-mixja tagħna wara Ġesu illi twassalna fuq il-Kalvarju propju bl-ispjega tal-Vanġeli ta' dawn it-3 ijiem jew aħjar ta' partijiet mir-rakkont tal-passjoni tal-mulej dejjem mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Fl-aħħar nett infakrukom ukoll illi tqassam fid-djar tal-familja Awċin ktejjeb illi jenna sabiex niċċelebraw din il-ġimgħa għażiża propju b'suġġerimenti ta' talb u ġesti illi intom tistgħu tagħmlu fid-djarkom. U bħalissa qegħdin taraw ukoll dan il-ktejjeb il-faċċata tal-qoxra tiegħu fuq l-iscreens tagħkom. Mill-bqija aħna ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom ħafna li kontu magħna, nawgurawlkom minn qalbna li din il-ġimgħa nimxu f'din it-triq wara is-Sultan ġwejjed tagħna u nuruh l-imħabba tagħna kif hu wera għalina fuq is-salib. Insellmulkom.